Wara li l-Europarlamentari nazzjonalista David Casa qal pubblikament li se jagħmel gwerra qaddisa kontra Malta u ftaħar li kiteb li l-Unjoni Ewropea biex il-Maltin u l-Awċin jiġu mċaħdin mill-fondi Ewropej u l-investiment li jsir bihom, il-bieraħ kien imiss kandidat ieħor nazzjonalista li jagħmel l-istess. Dan qaluh il-kandidati Laburisti għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Daniel Attard u Jesmond Marshall waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn saħħu kif il-kandidat nazzjonalista Peter Agius il-ħamis stess għamel appell imqanqal biex il-Kummissjoni Ewropea ma tagħtix każ dak li jgħid il-Gvern Malti fl-analiżi tagħha dwar pajjiżna. Dan sempliċiment għax fil-Gvern hemm il-Partit Laburista waqt li Agius appella wkoll il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea li ġejja mill-istess partit tiegħu biex tinjora dak li jgħid il-Gvern u tisma' biss dak li jgħidu esponenti tas-soċjetà ċivili qrib tagħhom. Il-kandidat Laburista Daniel Attard sostna kif il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista ma felħux jaraw rapporti pożittivi ġejjin mill-Kummissjoni Ewropea li jfaħru riformi li pajjiżna għamel fuq sma importanti, riformi li saru wkoll wara konsultazzjonijiet ma' istituzzjonijiet ma' organi tal-Kunsill tal-Ewropa u maqbula b'mod b'saħħtu mill-Parlament ta' Malta. Ma felħux jaraw l-impenn tal-Gvern biex ikompli jġeddet u jirriforma. Dan ikompli jaqgħad ma' każi oħrajn inkluż ma' ittri li fl-aħħar jiem stess kiteb David Casa lill-Bank Ċentrali Ewropew biex ikompli jagħmel ħsara lil pajjiżna. Dawn qegħdin f'tellieqa bejniethom, mhux tellieqa min se jagħmel il-ġid, min se jagħmel differenza pożittiva fil-ħajja tan-nies, mhux f'tellieqa min se jiddefendi l-interess nazzjonali, però tellieqa waħda dwar min se jagħmel l-iktar ħsara lil pajjiżna, tellieqa dwar min se jikteb l-iktar ittri kontra Malta. Il-kandidat Laburista Jesmond Marshall qal li l-prijoritajiet tal-Partit Laburista dejjem kienu mirati li jtejbu l-ħajjiet tal-Awċin u l-Maltin. Semma kif dan kollu sar bil-fatti fl-aħħar snin fosthom bit-tisħiħ li sar fil-pensjonijiet u l-istabilità fil-qasam tal-enerġija, inkluż bl-aħjar użu tal-akbar allokazzjoni ta' fondi. Marshall qal li rridu naraw li pajjiżna ma jkunx svantaġġjat minħabba l-pożizzjoni ġeografika tiegħu bil-ħidma tiffoka fuq il-konnettività kif ukoll il-miri ambjentali u ta' sostenibilità. Tenna li dan kollu huwa rifless fil-manifest li ġie ppreżentat. Għalina l-priorità tibqa' dejjem l-interess tal-poplu Malti u Awċi kollu. Naħdmu dejjem biex il-ħajjiet tal-Awċin u l-Maltin dejjem ikunu fl-aħjar pożizzjoni. Li naħdmu favur il-Maltin u l-Awċin huwa xi ħaġa naturali għalina il-kandidati tal-Partit Laburista flimkien mal-Partit Laburista kollu.